Aktar ma nsolvu l-każ tal-BWSC malajr aħjar għaliex din is-saga diġà ħamretilna wiċċna biżżejjed. Din hija dikjarazzjoni tad-deputat Jeffrey Pullicino Orlando mal-ġurnal Malta Today. Jiem biss wara li l-Prim Ministru qal li l-Kummissjoni Ewropea ħelset lill-Gvern Malti minn kull irregolarità. Il-Malta Today diġà rapportat sorsi qrib il-Kummissarju Ewropew Michel Barnier li taw interpretazzjoni differenti ta' kif l-Unjoni Ewropea qed ħares lejn loti tal-kuntratt lil BWSC. Dawn is-sorsi qalu li l-Gvern Malti qatt fadallu jgħaddi minn ħafna stadji oħra qabel ma jkun jista' jgħid li l-Kummissjoni Ewropea skaġunatu minn kollox. Deputati nazzjonalisti qegħdin jirreaġixxu b'aktar mistoqsijiet u jesprimu d-diżappunt tagħhom għal mod kif il-Gvern qiegħed imexxi din il-kwistjoni. Mal-Malta Today l-eks Ministru Jasmine Mulliet li diġà ddikjara pubblikament li ma femx għaliex pajjiżna biddel il-liġi ambjentali tiegħu lejn it-tloti tal-kuntratt lil BWSC qal li l-verżjoni li taw is-sorsi mill-Kummissjoni Ewropea ħawdet lil ħafna. Qal li huwa nnifsu ma jistax jifhem x'inhu jiġri u li dawn l-impressjonijiet li jmorru kontra xulxin iridu jkunu ċarati mill-awtoritajiet. Franco De Bono reġa' sostna li xhieda oħrajn importanti f'dan il-każ għandhom jidhru quddiem il-Kumitat Parlamentari tal-Kontijiet Pubbliċi. U jekk dawn ix-xhieda jgħidu xi ħaġa li tinkriminhom, allura għandhom jiġu investigati mill-Kummissarju tal-Pulizija. Sa issa fix-xhieda tiegħu quddiem il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi l-Awditur Ġenerali Anthony Mifsud qal li fil-proċess kien hemm wisq kombinazzjonijiet li l-koll jiffavorixxu lill-BWSC. U wara l-investiga l-każ reġa' tenna li l-kuntratt messu twaqqaf u ħareġ tender ġdid.